L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Fl-ordinazzjoni ta' saċerdoti ġodda, l-isqof huwa l-ewwel wieħed li quddiem Alla jitlob l-għajnuna u jaraf id-djufija tiegħu. Ejjew nitolbu għal xulxin, aħna u narfu li għandna bżonn kontinwament tal-ħniena ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja. Gloria in excelsis Deo. Gloria
nitolbu. O Alla, int timlina b'ferħ Quddies dan il-jum ta' festa solenni ġih l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel il-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom int qed fiha is-sissien tar-reliġjon. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi mett idu fuq xi ħud mill-Knisja biex jaħqarhom. Huwa qabad lil Ġagbu u Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad, meta ra li dan oġob lil Lut, qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa tal-Għażmi. Meta arrestaħ u tefu l-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa tiegħu, bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs bil-għassa miegħu. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn 2 soldati marbut b'2 ktajjen u kien hemm għasja oħra mal-bib tal-ħabs. F'daqqa waħda tfaċċa anġlu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu, qajmu u qallu: Qum malajr. U l-ktajjen waqgħu minn majdejh. Imbagħad l-anġlu qallu: tħażżem u ilbes il-qorq. U Pietru hekk għamel. U reġa' qallu: dawwar il-mantar miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh
bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Sħajjel li kienet ħolma. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bib tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew triq flimkien. Meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġif tiegħu u qal: Issa naf tassew li l-mulej bat l-anġlu tiegħu u ħelisni minn Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej. Għassan responsorjali ngħidu flimkien, l-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Flimkien? Kabru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni. Flimkien? L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Ħarsu lejh u tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ lil-mulej u semgħu u midwejjaq kollha tiegħu ħelsu. Flimkien? L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jistken fih. Flimkien? L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Għażiż, jiena ġam xerred b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust. U mhux lili biss, imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu bix-xewqa tad-dera tiegħu. Il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tiġi mxandra sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien ġejt meħlus minn ħalq lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabex minn Pietru qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: Ħini jien x'mun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rikdan, imma missier li hu fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infitaħ tas-salt tas-smewwiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Jersqu dawk li ser ikunu ordinati presbiteri. Osmar Baldacchino mill-parroċċja ta' San Nikola s-Siġġiewi. David Borch mill-parroċċja tal-Madonna tal-Grazzja ħaż-Żabbar. Christopher Buġejja mill-parroċċja ta' San Pawl ir-Rabat. Andrew Camilleri tal-Opera di Marija. Jonathan De Battista mill-parroċċja ta' Marija Annunzjata ħal Tarxien. Michael De Bono tal-Kumpanija ta' Ġesu. Damien Formosa tas-Salesjani ta' Don Bosco. Jake Mamo tas-Salesjani ta' Don Bosco. Tony Patch mill-parroċċja ta' San Pawl ħal Safi. Paul Spiteri tas-Salesjani ta' Don Bosco. Missier, omna l-Knisja mqazza. Tlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għal-ħidma tal-Presbiterat. Taf jistoqilhomx? Jiena nixet li mill-istħarriġ li sar fuqhom fost il-poplu Nisrani u mill-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti il-parir tiegħu fuqhom
nstab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tal-Presbiterat. Inroddu ħajr lil Alla. Natuhom ċabċipa kbira. Intom min tajdu li jien? Ġesu illum eżis kandidati għal Presbiterat mażula mill-Knisja, approvati mill-poplu ta' Alla. Illum Ġesu qiegħed jistaqsikom din il-mistoqsija. Intom, min tajdu li? Ma jinteressax x'jaħseb ħadd ieħor, illum jinteressaħ ħafna inti kif tħares lejh u li fuqek tefa ħarsa ta' ħniena. Għaliex waqt li qiegħed isejjaħlek ħenna lik. Waqt li qiegħed jagħżlek refak mill-jasar tad-dnub tiegħek. L-apostli li llum qegħdin niċċelebraw, Pietru u Pawlu, diversi manieri fil-ħajja tagħhom kellhom din l-esperjenza qawwija ta' Alla li huwa Ġesu għax Alla jsalva u Emanuel għax Alla magħhom. Ir-rakkont li jagħtina l-ktieb tal-Atti tal-Apostli fl-ewwel qari tal-lum il-kapitlu 12 jgħaddi lil Pietru mill-esperjenza tal-ħabs terribbli. San Luqa u jikteb jenfasizza b'ħafna dettalji kemm ordna wases, kemm kellu jassuh, kemm kellu ktajjen, qed jenfasizza s-sitwazzjoni kważi impossibbli li kien fiha Pietru. Il-ħabib tiegħu ġagbu diġà qatluh, issa kien imislilu. Dak il-lejl Pietru, xmum Pietru, kienet jaħseb fil-kliem ta' Ġesu meta tikber joħduk fejn ma tridx. Imma ma kienx għadda waslet is-sija għalih. U l-esperjenza tiegħu hija li bil-qawwa ta' Alla il-ktajjen li kienu rabtuh bihom inħallu. Waqt li l-Knisja kienet qiegħda titlob għalih.
Qabel l-ordinazzjoni tagħkom intom prostrati quddiem il-mulej se tingħaqdu mat-talb tal-Knisja għalikom. Il-mulej illum ikompli jeħliskom, mhux qed ngħid jeħliskom, ikompli jeħliskom mill-ktajjen tal-ħażen u ta' din id-dinja. Ma ftakru li dan hu proċess li jrid ikompli u li għandkom bżonn it-talb tal-Knisja li jwieżen id-djufija tagħkom. Dawwar il-mantar miegħek u ejja warajja. Inti u tilbes il-pjaneta li se tkun il-mantar il-ġdid tiegħek tinsiex fil-kliem tal-anġlu tal-mulej, ejja warajja. Jgħidlek ukoll biex titħażżem mhux biss biċ-ċinglu għal Quddies u biex tilbes il-qorq għaliex trid tibda mixja missjonarja. Meħlus mill-jasar ta' dnub, kontinwament billi inti u tqarar tibqa' tqerr, inti u tqarar tibqa' tqerr. Mhux għax issa tajt se nagħtikom il-fakultà li tqarru tinsew tqerru. Aħna nqarru imma rridu nqerru. Irridu b'umiltà narfu id-djufija u d-dnubiet tagħna u nitolbu l-mulej jeħlisna kontinwament mill-inganni tax-xitan mill-jasar ta' dnub. Bit-talb tal-Knisja intom tkunu fi żgur. L-Apostlu missierna San Pawl waqt li qed iħares li jitmim ta' ħajtu jiftakar kemm il-darba kien meħlus minn ħalq lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Aħna għadna kemm stqarrejna li jistħoqilkom li tkunu saċerdoti u għedna dan fiduċja kbira fil-ħniena ta' Alla. Hija l-ħniena ta' Alla li se tagħmilkom denji tal-misteri Quddiesa li se tiċċelebraw. U l-poplu ta' Alla jitlob għalikom biex fikom kull fejn tkunu fid-dinja kollha itwasslu dik l-istqarrija sabiħa ta' min lil Ġesu jafu. Intom min tgħidu li jien? Inti il-Messija, il-Midluk bin Alla l-ħaj. Aħna nikkonsagrawlkom idejkom biż-żejt tal-Griżma li ġie imbierek propju l-bieraħ, dan iż-żejt ġdid. Nibatukom fid-dinja biex tkunu l-idejn ta' Ġesu Kristu li ħaddan l-umanità miegħu. Idejk mhux qiegħda biex tgara l-ġebel, imma biex fit-tannieqa tal-imħabba safja twassar l-għoża, it-tenerezza
tal-mulej. Il-qalb tiegħek hija ta' kulħadd, imma mhux b'mod astratt, x'aħna maħniex anġli. L-imħabba tagħkom se tkun imħabba imlaħma, inkarnata u kultant ukoll imxelfa bl-umanità tagħkom. Imma tibżgħux tkunu ħaġa waħda mal-poplu li l-mulej jibgħatkom biex taqdu. Ma tistax issalva lil ħadd bit-telekomando. Titixxammar il-kmiem u tmitt idejk u tobdi lil Ġesu li jgħidlek mittidek u miss il-ferita tal-kustat tiegħi. Idek hemmhekk trid tkun qrib il-pjagi tal-poplu ta' Alla. Mhux biex titfa' il-ħall, imma biex iddewwi bil-balzmu ħelu tal-Evanġelju. Ejjew nitolbu għal dawn is-saċerdoti ġodda l-aħwa. Ma tantx nista' ngħid daw iż-żgħażagħ għax għandna minn kull età, mhux hekk ton fejn qiegħed, Bnew minn Toni li żjed venerabbli sa Osmar li żjed Benjamin. Alla isejjaħ lil kulħadd f'kull żmien. U min qiegħed jaħdem Malta, min qiegħed il-Kenja, mhux hekk Damien. U għandna tnejn li jistgħu jifirħu mawliedkom intom issiru saċerdoti. Imma l-kol kemm intom qed tingħataw karattru li jagħmilkom ġbija ħajja ta' Ġesu. I know that so many people around the world are following this ordination, and I would like to send a special greeting to all those that are joining us through social media to be one with us from different parts of the world. This is a truly Catholic moment where the Church comes together to be with you as you start your priestly minister. Voglio dare anche un saluto molto particolare alle sorelle, i nostri fratelli dell'Opera di Maria, in modo particolare Maria Voce. E vorrei che tutti preghiamo insieme perché lo Spirito possa trasformarci in una bellissima immagine della sua misericordia. E jew nitolbu għal vokazzjonijiet. Nitolbu għal dan id-don kbir li l-mulej ikompli sejjaħ minn fostna persuni li jagħtu ħajjithom lilu fis-saċerdozju. Imma nitolbu wkoll għal dawk li huma msejħin għas-sagrament ta' żwieġ. Biex il-mulej jiberikna bl-għoża fil-familji tagħna li huma l-ewwel esperjenza ta' Knisja, ta' komunità li temmen, li tittama u li tħobb.
Eżis uliedi qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tal-Presbiterat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom taqdu bla għeda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-Presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tiraw il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isħfijiet tridu intom taqdu bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Evanġelju u fit-tifsir tal-fidi Kattolika. Tridu intom tiċċelebraw bil-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni għat-tifħir ta' Alla u tqaddis tal-poplu Nisrani. Tridu intom fl-imkien miegħi titolbu l-ħniena ta' Alla għal poplu fdat lilkom, intom u tħarsu bla għeda il-kmandament li titolbu dejjem. Tridu intom tingħaqdu dejjem aktar ma' Kristu il-Qassis il-Kbir li ta' lilu nnifsu lill-Missier bħala vittma bla teba għalina u li flimkien miegħu tikkonsagraw ruħkom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem.
Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu eżies lill-Missier Alla li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddija tiegħu li hu ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema. Quddiesa Marija Alla. San Michele. San Juan Battista. San Giuseppe. San Pietro, San Paolo.
Isma
Ismana nitolbuk mulej Alla tagħna u sawwa bil-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna qegħdin irresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikunu konsagrati. Ibqa' tihom dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtihom issa bi Kristu Sidna.
Kun maħna mulej missir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, minnek id-dinjità li għandu kull bniedem, int qassam il-grazzi kollha bik kollox jimxi l-qudiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali, fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, tqassam f'ordinijiet diversi il-ministri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-patt il-qadim, briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kotru. Għalhekk meta qed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu u jqazzu l-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grad inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inxerritt l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerrit fuq ilid Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisin skont il-liġi għas-sagrifiċċju fis-santwarju li kienu xbiegħa u dell tal-ġid li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad missier qaddis inbagħat fid-dinja lil ibnek lil Ġesu, l-Apostlu u l-Qassis il-kbir tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu l-Apostli imqazzin fil-verità. U żittilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dgħajfin kif aħna. Għatina n-nies li neħtieġu biex jgħinuna. Aħna u naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox, id-dinjità tal-ordni tal-Presbiterat lil dawn il-qaddejja tiegħek. Ġeddet fihom l-ispirtu tal-qdusija. Għamelu Alla li jilqgħu minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad, jożżuh u jżommuh għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajjithom idaħlu ir-rażan fl-imġieba. Jalla jkunu ħaddiema tajbin li jaħdmu jitfit mal-ordni tagħna biex it-talim tal-Evanġelju biex xandir tagħhom jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasal satruf l-art kollha. Ħajkunu flimkien magħna amministraturi fidili tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasil ta' twelid ġdid fil-magħmudija u jkollu l-ikel tar-ruħ mill-altar tiegħek u l-midinbin jiksbu mill-ġdid il-ħbiberija miegħek u l-morda serħanu faraġġ fil-mart tagħhom. Ħajissieħbu magħna biex jitolbuk tħenn għal poplu fdat lilhom u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu il-koll flimkien fi Kristu u jsiru il-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Il-Mulej Ġesu Kristu l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla.
Il-mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddis il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddis il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Ilqa l-offerta tal-poplu Quddies li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu.
Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk, għamel ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk, għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla, ifhem sewwa dak li se tagħmel, fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk, għamel ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu.
Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li t-talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwaslu quddiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek. U bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int oġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru l-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mgħallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael, ieħor xerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ lid-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Quddies tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Alessandro, mal-Isqof Maħtur Anton. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum rid tagħmilhom presbiteri tal-Knisja tiegħek. Ftakar ukoll fil-kleru kollu tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġri Mqazzom Malla Marija, mal-arrus tagħha San Giuseppe, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Exultemus et in ipso iubundemus, timeamus et amemus, Deum vivum, et ex corde diligamus, nos in cielo. Ubi caritas et amor, Deus imites, simul ergotum in unum, congregamus, ne nos mente dividamus, aveamus, cessent Iurgia Maria, cessent vites, et in medio nostrissimi, Christus Deus. Ubi caritas et amor, Deus imites, simul convegum beatis, videamus, gloria ante vultum tuum, Christe Deus, gaudium codes immensum, atque probum, secula per infinita, Nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament, nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja hekk li nitwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna maqudin fil-qsim tal-ħobs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom, Alla li jista' kollox li waqqafkom fuq l-istqarrija qawwija ta' San Pietru u biha bniekom fuq il-blata tal-fidi tal-Knisja. Alla li qawwikom bil-predikazzjoni ta' missierna San Pawl, jallimkom bl-eżempju tiegħu kif dejjem tirbħu aħwa oħra lil Kristu. San Pietru bis-seta tal-infitaħ u San Pawl bil-qawwa tal-kelma iwasluna bit-talb tagħhom fis-sema fejn stħoqilhom jidħlu huma bħala ħlas tal-martirju tagħhom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.